Eżis telespettaturi, jiena u Karlo nilqawkom għal Vale it-tieni sensiela li xkonna bdejnih propju waqt il-Covid, mhux hekk Karlo? Mela, merħba l-telespettaturi tagħna, il-programm Vale ġi ideat fl-eqqel tal-Covid fl-2020. Kemm għadda żmien minn dakinhar? Għadda ħafna żmien iva u n-nies baqgħu jitolbuna biex jaraw programm simili tiegħu. Fil-fatt qegħdin hawnhekk biex nerġgħu noħolqu xi ħaġa ġdida il-kol flimkien. Jien naħseb qed jarawna vera strambi però li għandna das-set. Isu għadna laqqas biss ippreparajna xejn, ma nista' ngħidilkom li jiena ġimgħat sħaħ nippreparaw qed taraw vojt. Għaliex għandna idea daqsxejn differenti din id-darba. Fil-fatt l-idea hi li għandna studio kompletament vojt ħankunu qegħdin nibnuh kollu biċċa waqt is-sensiela ta' Vale. Dan bilan naturalment illi ntukom idea ta' kif intom tistgħu tibdlu xi spazju illi forsi m'għadux joġobkom daqshekk fid-dar jew inkella ikolkom xi biċċa mara li forsi tajt nixtieq xi ħaġa iktar moderna, aktar kolorita. U allura hawnhekk Karlo flimkien mal-mistiedna tagħna se jkun qed jurina x'nistgħu nagħmlu biex dan l-ispazju li llum qed taraw ħabbjat nibdluh f'xi ħaġa kolorita u kreattiva, mhux hekk Karlo? Grazzi għall-sponsors tagħna ovvjament, imma xtaqt nibda b'xi ħaġa żgħira. Lill-mistiednin ovvjament ma nistgħux nilqawhom f'ambjent li huwa kollu mod. Inkont se ngħidlek da s-sufan hu speċi ta' Żgur, x'taħseb nikxfuh. Nqulhom lin-nies dal-essejtu qabel ovvjament. Imma lilek kanħallek bil-qeda fuq kaxxa lissa. Kif? Għax il-patruna tiegħek għadha mhix lesta, inti hemmhekk tkun qed tagħmel l-intervisti. Tajjeb ukoll, l-iskarpan biż-żarbun imqatta. Le, ta' ma tkunx taqa'. Mela, għax is-sanka jien kurjuża x'in għadni ma rajtux. Ora jew ħatamel id-drum roll wara ġejjin. 1, 2. Wow! X'taħseb? Wow, ħallejtni bla kliem, Karlo, għax. Le, majt xi ħaġa, tax il-kliem qiegħed fuq is-sofan. Ġifieri nistgħu naħdmu. Kliem stejjer u ħsieb. Iva. Jiena qatt ma rajt sufan daqshekk kreattiv, ħanibdew minn hemm. U forsi dan mhux xi ħaġa li ħanagħmlu fid-dar tiegħi, imma adattat ħafna għal dak li se nagħmlu hawnhekk. Eżatt, fil-fatt, kemm jista' jkun ħanibdew ikunu kreattivi u l-kliem li hemm miktub, jiġri kliem stejjer u ħsieb huma marbutin biss l-ewwel ħaġa ħajkun hawn ħafna stejjer li qegħdin jiġu rakkuntati fuq dan is-sufan. Imma mbagħad eventwalment meta jkollna ċans nitkellmu anke fuq il-ħsieb ta' daw il-kliem. Kemm inti bravu, Karlo. U naħseb li komdu wkoll. Jiġifieri dan huwa drab li inti żbaħt. Iva, dan huwa drab li żbaħt jiena, is-sufan kien kollu ta' drab. U kien stil antik, mhux hekk? Kien stil antik, iva. Ma kienx kondizzjoni 100%, allura bħala ristorazzjoni kienet sa tkun ftit diffiċli. Imma ġietni din l-opportunità id-Dubaj dan is-sufan tajtu dawn il-kuluri u jistgħu joqogħdu fuq. Jiġifieri ħadd ma ħajqum bil-patata ħadra safra jew. Le. Tajjeb. Intant imma llum se nibdew mill-ħitan tagħna mhux hekk, Karlo? Iva, nibdew mill-ħitan eżatt. U magħna fil-fatt għandna lil Ruben Illi diġà tajnieh biċċa xogħol mhux ħażin għaliex ilu jipprepara il-bażi ta' dan il-ħajt. Ruben, grazzi ħafna tal-li l-qajt l-istedina tagħna, grazzi tal-għajnuna kbira li qed ittina f'dal programm u inti espert ta' kif tista' tibdel ħajt illi forsi jew tibdillu l-kulur. Jew għadek ħatibda, jew nirranġaw, jew insomma daqsxejn nifs ġdid. Nista' nagħmlu ħafna affarijiet u fuq dal-affarijiet, jiġifieri tibdew ma tispiċċa qatt fil-verità. U inti sattina ftit idejat differenti f'dawn il-programmi tagħna ta' kif nistgħu nagħmlu dan. Se nkunu qed nagħmlu llum, Ruben. Aħna nibdew l-ewwel ħajt tal-lum, ovvjament ħanużaw tip ta' texture differenti, ħanamlu fil-verità ħanamlu 3 tipi ta' textures sal-aħħar tal-programm, imma llum ħanibdew wieħed li ovvjament jista' jużah kulħadd, qed huwa sempliċi, u mbagħad ovvjament neqilbu għall-oħrajn li huma iktar professjonali, iktar dedikati. Ikollok xi bżonn xi ftit għajnuna. Imma dan wieħed li nista' nagħmlu jien illi ma nifhem xejn. Eżatt, dan huwa xi ħaġa sabiħa ħafna, tagħti ħafna ġifieri dnubiet tal-ħitan, apparti minn hekk huwa xi ħaġa dekorattiv, huwa sempliċi u jistgħu kulħadd. Min fejn tibda, Ruben, meta ħadd Normalment, meta aħna jkollna ħajt, normalment kulħadd ikun ġa misbuħ il-ħajt, jiġifieri ismani l-ewwel nies jisbuħ il-ħajt, normalment nisbuħ dejjem abjad, u mbagħad ovvjament aħna ntuħu l-kulur. Issa jekk iridu xagħmlu dat tip ta' texture għax il-ħajt
jixtuq ituh kulur għax jixtuq ituh disin jew inkella għax iridu jirranġaw il-ħitan għax il-ħitan ħafna minnhom ma jkunux dritti allura dak li jkun idejqu it-tumbat. Dan huwa prodott ideali ħafna għal dal-affarijiet għax ovvjament jagħti ħafna difetti. Allura fl-aħħar mill-aħħar għandek xi ħaġa dekorattiva, kulur ovvjament li tixtieq inti u fl-istess ħin bħala materjal jagħti dat nobit kollha. Nitkellmu speċjalment jekk ikollok il-ħajt bil-ġebla Maltija u biex iġibu letteralment lix tkun vera diffiċli, allura b'dis-sistema jiena Ruben ngħidlu il-mastru għax qatt ma naf li ntqajt ma' persuna oħra daqshekk kreattiva f'xogħlu u jagħmel xogħol b'daqshekk ħila u b'daqshekk sena. Jiena naħseb li llum qiegħda bejn żewġ mastri mela għax inti bravu fil-qasam tiegħek, Ruben bravu fil-qasam tiegħu. Ruben illum x'se tkun qed tagħmel? Aħna ħanibdew dal-ħajt hawnhekk, ovvjament ħantuh il-primer, ovvjament inħallu jinxef u mbagħad ovvjament nagħtu d-disin fuqu biex ovvjament intuh id-disin li ridna l-kulur li ridna kollox huwa koordinat. U l-primer dejjem tittieħ. Il-primer huwa importanti li ttieħ. Il-primer mhux qiegħed hemm xaw min jgħidlek imma l-ħajt misbuħ abjad. Il-primer fih tip ta' materjali ovvjament ħalli żeba taqbad fuqu. Minn il-primer bil-Malti jekk ovvjament il-prodott jgħidlek isma' trid tagħmel dal-primer, inti titobdu tagħmel dal-primer. Iġvi anke jekk diġà għandek żeba oħra. Għax il-primer tagħhom daw il-primer tad-dekorattiv normalment ikun fih quartz irqiqa biex ovvjament inti ħallilek il-materjal jiggranfa miegħu. X'hekk inti titfgħu fuq iż-żeba hija apposta biex ovvjament ma jaqbad xejn magħha fiha xin. Il-primer huwa apposta fuq iż-żeba biex ovvjament inti tagħmel dekorattiv, issib dak il-primer li ovvjament jiggranfa miegħu. Jiġifieri dejjem tittieħu parir mingħand min jifhem u mingħand min tkun qed tixtri l-prodott naturalment biex ikun jista' jgwitak ta' x'prodotti trid tuża pass wara pass. Mhux hekk? Mhux taqbad pensel bil-pinsel għax jiena xi kultant hekk nagħmel naqbad il-pinsel u nibda d-dejqa. Ma mbagħad taf xejdulek ħafna mill-klijenti jgħidulek imma tiegħi għax ma ġiniex bħal tiegħek. Għamilt il-primer? Le. Alla ma tistax inti trid dak l-effett li qed tara dgerfex xi ħaġa li jfettellef moħħok inti mbagħad tippretendi l-istess effett. Mhux hekk. Ma tistax. Imma din hija xi ħaġa li wieħed jista' jagħmilha mingħajr mu mallem is-sena. Mela Ruben, aħna se nħalluk tibda. Qabel ma nħalluh, ġast kemm ngħid żewġ affarijiet. Qabel ma tibda dal-proċess kollu, importanti li kollok ħwejjeġ li ħadd ilbes li jekk jittebbaw ma noqgħodux ingergru li iż-żebba mhux ħatitlaq. Nattu l-art, fil-fatt Ruben l-ewwel ħaġa li jagħmel meta ġie hawnhekk qatta l-art biex jekk taqa' żebba ma ntebbawiex u dar bit-tejp mad-dawra fej irrid jieqaf. Ġifieri hemmhekk dik importanti għax biex taqta' linja dritta ikun diffiċli allura it-tejp ħajjejnek biex inti twassal għal dak li trid. U żebba hija bbażata fuq l-ilma. Żebba hija bbażata fuq l-ilma ġifieri qiegħda apposta ma jkollix irwejja hija xi ħaġa li ovvjament taħsel idejk bl-ilma u ftit sapun illum rari għadhom jeżistu dak l-affarijiet ma konna qabel tiner u dal-affarijiet kollha. Għax aħna lantana wkoll huwa li dejjem nużaw kemm jista' jkun prodotti li huma sostenibbli. Waqt il-programm tagħna se nitkellmu ħafna fuq is-sostenibilità. Dawn huma l-materjali li nużaw kollha f'dal-programm huma kollha huma mill-water base, ġifieri xorta huma b'saħħithom għax ħafna min jgħidulek imma da b'saħħtu. Le onest li nxef huwa b'saħħtu. Imma ovvjament huwa water base. Sewwa. Mela, aħna ħanħalluk tibda taħdem. Iva, jiena ħankun qiegħed hawnhekk, ħankun qiegħed. Ħatajnu? Le, ħanħalli Ruben jaħdem u għadu jinkun ma ħanagħmel għandi żewġ siġġiet li ħankunu qegħdin nużaw għal mistiednin iktar il-qudiem waqt is-sensiela lilek ħanibatek tmur biex tilqa' l-ewwel mistiedna fuq is-sofan. Hekk se nagħmel Aranja, ħanħallikom. Il-ħidma tajba. Bye. Mela, fil-waqt li x-xogħol għaddejja hawnhekk, jiena ħanlaqakom għall-ewwel mistiedna tagħna llum li hija Elena Zammit minn Lub Djakonija Parroċċi illi se tkun l-ewwel mistiedna tagħna fil-waqt li Ruben għaddej jisboħ il-ħajt għaliex il-primer li sejni ftit qabel u beda, però naraw x'qed jagħmel Ruben ftit aktar tard għaliex l-ewwel ħanilqa' lil Elena. Elena, kif inti? Grazzi ħafna tal-ilqajt l-istedina tagħna. Grazzi tal-istedintuna. Min qalbna ħafna fil-fatt, jiena l-ewwel imma ħajkolli nsaqsik, is-sufan sibtu komdu? Komdu ħafna, speċjalment għan-nies b'saqajhom qosra. Għalmen. Mal-art. Għalmenu, għax tiegħi il-kaxxa qed taqtali fil-koxox, jiġri ħallini bil-qeda fuq il-kaxxa. Nittama li ma jdumx ma jġib li l-pultruna li se jpoġġini fuq għalmenu. Mela, Elena, inti ġejja minn Lub Djakonija Parroċċi.
illi intom organizzazzjoni volontarja li tagħmel ħafna xogħol fis-soċjetà. Għajdilna daqsxejn dwar dan ix-xogħol li tagħmlu. L-an tal-Lub Djakonija li naħdmu id fit ma' djakoniji ta' Malta l-70 parroċċa li hawn f'Malta, kif ukoll ma' entitajiet oħra, organizzazzjonijiet oħra li jilħqu n-nies fil-bżonn fil-komunità tagħna. Bħala Lub għandna dan bdiet ukoll fi żmien il-COVID fejn inħass il-bżonn li kien hemm nies li ma kellhomx ikel u kien jitqassam l-ikel fid-djar. Kemm bdew proġetti sbieħ waqt il-COVID? Ħafna. Jiġifieri minn dak il-dulur kollu biex ngħidu hekk, ħarġu ħafna affarijiet. Ħarġu ħafna affarijiet tajbin, infetħu ħafna bibien u ġejna wiċċ imbiċċ ukoll ma' realtà verament hemm fid-dinja tal-lum. Ħarġet il-kċina ta' Marta fejn jisir ikel li il-volontira joħduh fid-djar tan-nies, għan-nies fil-bżonn, ukoll il-ħanut tal-ħwejjeġ li għat il-belt li hemmhekk aħna sustainably u environmental friendly wkoll għax nużaw affarijiet ta' ħwejjeġ ġiġa użati li jiġu riċiklati. U dal-ħanut kull penny li jiġġenera imur propju biex ikompli jgħin daw il-proġetti soċjali mhux. Eżattament. Jaqgħu għalhekk semmejtu Lub. Lub, Lub. Għax propja jisa katina. Katina, għax fil-fatt kif ġiġatlek naħdmu ma' dawn l-entitajiet kollha li jkunu jafu li hemm in-nies fil-bżonn u hekk aħna nkunu nistgħu ngħinuhom fl-affarijiet bażiċi l-ikel, il-ħwejjeġ u saqaf fuq rashom. Elena, inti l-lum miegħek ġibtilna dawn l-affarijiet ċkejknin il-eqqu sbieħ li huma prodotti ta' kummerċ ġust ngħidulhom. X'jiġifieri il-kunċett ta' kummerċ ġust? Kummerċ ġust hu li l-prodott finali li jispiċċa għall-bieħ ikun magħmul ikollu prezz diċenti u l-nies li jkunu ħadmuhom dawn l-affarijiet ma jiġu sfruttati, ġifieri li jkunu jaħdmu f'kondizzjonijiet tajbin u li jkollhom paga tajba. Għaliex ħafna drabi ikonna ngħidu illum id-dinja imxiet lejn il-kunċett ta' din il-moda pereżempju ta' malajr jew dawn l-oġġetti li tixtrihom u tibdilhom għax ma jiġux ma jkunux jistgħu jiġu msewwija u ħafna drabi jinbiegħu bi prezz baxx għax min ikun qed jaħdimhom ikun qed jitħallas bi ftit flus ħafna. Jiġifieri meta aħna nkunu qed nagħmlu l-għażla tagħna bħala konsumaturi sabiħ illi nagħtu kasom dawn l-affarijiet u dal-kunċett ta' kummerċ ġust qiegħed hemm propju għalhekk biex niggarantixxu li min qed jaħdem il-prodott ikun qed jieħu dak li ħaqhom xek. Eżattament. Dawn ikollhom ovvjament il-trademark fuqhom, fair trade. Kif narfuhom? Ikollhom il-trademark fair trade fuqhom u issibhom f'varji affarijiet kemm fl-ikel kif ukoll f'oġġetti għad-dar u affarijiet oħrajn. Okay, jiġifieri jvarjaw. Ħafna. Nies li għamluhom jiġu minn pajjiżi fejn l-inkam tagħhom huwa baxx ħafna, ġerment Afrika, l-Asja u Latin America, u hemmhekk dawn il-fair trade jiġu mejnuna biex il-prodott tagħhom li jużaw ukoll ikun ġeneralment handmade, ħafna minnhom ikunu. Ħafna minnhom ikunu magħmulin bl-idejn, jiġifieri jkunu uniċi fl-istess. Uniċi u l-artiġjanat tagħhom joħroġ ħafna, jiġifieri jiġu mill-Nepal, Bangladesh, Indja minn pajjiżi varji. U hekk ikunu jistgħu jgħinuhom dawn in-nies ħalli huma mhux biss il-prodotti kollu prezz ġust imma huma jkunu jistgħu jgħinu ħajja sostenibbli f'pajjiżhom u ikollhom il-basic necessities u rights bħal is-saħħa, edukazzjoni, ħalli huma jkunu jistgħu jiġġeneraw affarijiet f'pajjiżhom u jgħixu ħajja aħjar ovvjament. Kemm xi ħaġa sabiħa u ta' min li nagħtu kasom dawn l-affarijiet għaliex ħafna drabi aħna mmorru forsi għall-irħas prodotti jew inkella ma nfittxux laqas inkunu nafu bih il-kunċett ta' kummerċ ġust. Ħafna drabi daw il-prodotti jkunu wkoll sostenibbli u x'hekk naħseb, tajbin għall-ambjent. Eżattament, jagħmlu enfasi kbir li jużaw affarijiet lokali jew affarijiet li huma sostenibbli li ma jkollhomx ċertu kimiki u affarijiet.
u li jkunu Riċiklabbli. riċiklabbli, Sewwa. eżattament. Per eżempju, naraw dawk il-boros hemmhekk. Din hija xi ħaġa interessanti fil-fatt. Dik hija bag li hija organic u recyclable li inti minflok għandi supermarket tmur u tuħu borza tal-plastik, tuħu lila u tkun tista' timla l-affarijiet il-prodotti fiha. Kif qegħdin naraw jużaw il-fibri naturali. Eżattament. U għalhekk ikunu prodotti sostenibbli wkoll Eżattament. maħduma bl-idejn. Elena, grazzi ħafna tar-rigali li ġibtilna hawnhekk, żgur li l-mistidna tagħna se japprezzawhom b'mod speċjali. You're Qegħdin welcome. naraw prodotti magħmulin mill-injam, fejn jistgħu poġġu l-istikek tal-inċens, mirja li nħadmu Eżatt. ara paċenzja biex tkun ħdimt dak id-dettall kollu, jiġifieri verament ikun sabiħ li x-xogħol u l-kultura ta' dawn in-nies tiġi apprezzata u kif qed inti jiġu imħallsa bi prezzijiet ġusti. Elena, grazzi lilek, grazzi Grazzi intkom. lil-Loop Djakonija Parroċċi, aħna matul is-sensiela tagħna se jkollna aktar kuntatt magħkom ukoll. Aħna se nifqu għal pawża qasira ta' riklami. Bqgħu magħna ħalli morru naraw il-ħitan tagħna fiex waslu u nkomplu bil-programm.